L-lum se nkellimkom fuq il-patt bejn l-aħwa. Forsi qatt ma smajtu bieda d-diskors, però din il-ħaġa ilha naf biha snin twal u għal xi raġuni qatt ma ibbastajt li nintroduċija f'din il-Knisja. Ħanfissrilkom x'inhu il-patt bejn l-aħwa u għala impostu. Però qabel nibdew se naqraw Rumani 12. Ħanaqraw il-kapitlu sħiħ il għaliex bażikament wara li nkellimkom illum ħadd indunaw kemm dan il-patt bejn l-aħwa hemm postu. Xejn iżommu f'moħħkom dan li ħanaqraw fir-Rumani 12. Rumani 12 huwa il-reazzjoni tagħna għall-Vanġelu. Issa li smajna l-Vanġelu. Pawlu kien ilu jispjegah għal 11 il-kapitlu sħaħ fir-Rumani. X'inhu l-Vanġelu li aħna ġustifikati bil-fidi fi Kristu, illi Alla ħabna minħabba fih, irrikonċiljana miegħu, u Pawlu fir-Rumani 12 issa jgħidilna mela issa li aħna salvati, kif ħana ngħixu. Rumani 12 twieġeb billi nħobbu l-Alla, nħobbu xulxin u nħobbu proxmi tagħna. U l-patt bell-aħwa li se nispjegalkom illum huwa proprjament mibni fuq dal-kapitlu. Tajjeb? Mela Rumani 12. Neżortakom illa l-aħwa, fġieħ il-modri jittalla, ħalli tippreżentaw l-itzma tagħkom bħala sakrifiċċju ħaj, qaddis u joġob il-Alla li hu l-qima spiritwali tagħkom. U tkunux konformati ma' did-dinja, taqblux ma' did-dinja ġifieri. Iżda kunu trasformati bit-tiġdid ta' moħħkom ħalli tippruvaw x'nija rrieda talla dak li hu tajjeb u aċċettabbli u perfett. Għax permezz tal-grazzja mogħtija li ngħid lil kull min qiegħed fostkom biex ma jaħsibx dwaru nnifsu aktar floli milli jmissu jaħseb. Iżda aktarx jaħseb ġudizzju sobriju bħalma Alla qassam lil kull wieħed kejl ta' fidi. Għax kif ġisem wieħed għandna ħafna membri ma l-membri kollha ma għandhomx l-istess funzjoni, hekk aħna għalkemm ħafna niffurmaw ġisem wieħed fi Kristu u individwalment membri ta' xulxin. U billi għandna doni varji skont il-grazzja mogħtija lilna ejjew nħadmuhom. Jekk wieħed għandu d-don tal-profezija ħajużah skont il-proporzjon tal-fidi tiegħu. Jew servizz fis-servizz, jew min jgħallem fit-tagħlim, jew min jeżorta fl-eżortazzjoni, min jikkontribwixxi għal bżonnijiet ta' ħaddieħor bil-ġenerożità, min imexxi b'diliġenza jew bibżulija, min iħenn bl-allegrija, bil-ferħ. L-imħabba għandha tkun bla ipokrisija. Stkerħu l-ħażin, qabdu sħiħ mat-tajjeb. Kunu devoti lejn xulxin bl-imħabba fraterna. Għatu preferenza l xulxin fl-unur. Mhux indolenti jew għażenin fl-entużjażmu tagħkom, fervidi fl-ispirtu waqt li taqdu l-sit. Ifirħu fit-tama, issaportu fl-afflizzjoni, iddedikati għat-talb. Ikkontribwixxu għal bżonnijiet tal-qaddisin, fittxu prattikaw l-ospitalità. Bierku l-dawk li persegwitawkom, bierku u la tisħtux. Ifirħu ma dawk li jfirħu, ibku ma dawk li jibku. Aħsbu l-istess ħaġa lejn xulxin, titkabrux bis-superfja, iżda assoċjaw mal-umli. Tkunux orrif fl-istima tagħkom infuskom. Tpattu l-ħadd ħażen b'ħażen. Ħudu in konsiderazzjoni ħalli tagħmlu is-sewwa quddiem il-bnedmin kollha. Jekk kienu possibbli, sakemm jiddependi minnkom għejxu fis-sliem mal-bnedmin kollha. Maħbubin, tivvendikawx erwieħkom bidejkom, anzi, għamlu l-wisa għal-rabja tal-Alla xu miktub. Għalija l-vendetta, jien se nirrikompensa, jgħid is-sit. Għal-kontrarju, jekk l-għadu tiegħek bil-ġuħi timaw, jekk bil-għaċċis qiegħ. Għax billi tagħmel dan se timborġa ġamar jaqbad fuq rasu. Tinelebx mill-ħażen iżda għeleb il-ħażen bit-tajjeb. Mela, forsi notajtu l-aħwa illi Pawlu hawnhekk l-ewwel qed jgħidilna biex noffru nafusna bħala sakrifiċċju ħaj lill-Alla, u allura
Alla ħabna u ħanrispondu bil-ħobbuh, imbagħad bejnietna l-aħwa kif għandna nittrattaw ma' xulxin u finalment ukoll mal-proxmu kollu tagħna. Anke mal-dewwa tagħna illi impattulhom il-ħażin tagħhom bit-tajjeb tagħna. Dan huwa il-programm li għandna qudiemna illi llum se nispjegah f'dan il-patt bejn l-aħwa illi għada pitada jekk Alla jrid nkun nistgħu nadottaw bejnietna bħala Knisja Lokali. Nitolbu. Missjara smawiet ruddu lek ħajr tal-li f'ibnek Ġesu Kristu għandna Salvatur, ma għandna wkoll raj u mexxej illi imexxina b'tenerezza u berf li ma bħalu, imexxina u jiggwidana, żommilna mulej il-ħarsa ta' ruħna fuqu, tħallinx nkunu orrif fl-istima ta' nfusna, ma ktarx narfu kemm niddependu fuq il-talim il ħallina sabiex nkunu ta' bilħaq disċipli illi nonorawh u nweġħuh fil-mixja kollha tagħna. Nkunu fejn nkunu sewek fil-familja, jew fuq il-post tax-xogħol, jew bejnietna hawnhekk. Għatina mulej li id-dawl tagħna ta' bilħaq kun jiddi u tal-motu manjera illi n-nies jinnotaw. Jinnotaw li aħna imsejħin bl-Evanġelju u inti għaddistna sabiex ngħixu ħajja separata għalik. Ejna mulej ħalli l-lejla navvanzaw l-qudiem fil-tarif tiegħek u għatina iva il-kuraġġ illi dak li narfuh li huwa tajjeb nagħmluh. Nagħmluh mingħajr inkejja, mingħajr eżitazzjoni, anzi nagħmluh predisposti il għaliex nafu li inti dbierek l-ubbidjenza tagħna. Dan tolbuh f'ġiebnek Sidna Ġesu Kristu. Amen. Amen. Naħseb żgur xi darba oħra kollha attendejtu xi tieġ. U f'dak it-tieġ ħajġi ċelebrat il-bidu ta' żwieġ bejn raġel u marra vera. Per jekk toqgħodu attenti waqt it-tieġ, waqt il-funzjoni ikun hemm il-kunsens bejn il-raġel u l-marra l-arusa u jagħtu wedi lil xulxin. Għaliex jagħmlu hekk għaliex dawna ħajjexu flimkien. U allura hemm bżonn biċ-ċar u mingħajr ħabi aħna beħsiebna nagħmlu hekk lil xulxin u beħsiebna nikkomportaw ruħna b'dan il-mod. Issa, ovvjament, dawk il-wedi huma sbieħ, huma tajbin, huma bibliċi. Ma nsibuhomx miktubin fil-Bibja, però hemm posthom il għaliex Alla kif jiddeskrivi żwieġ jiddeskrivih bħala patt ta' sħubija. Patt illi r-raġel se jipprovdi kumpanija lil martu u viċa versa. Ġifieri bħalma issa jsir fiż-żwieġ hekk ukoll hemm lok illi bejnietna bħala aħwa fl-istess familja tagħna nkunu nafu kif għandna ninġibu bejnietna. Kultant nafsu fuq it-twemmin tagħna, se nemmnu u nkunu ċari u nagħmlu l-isqarja tal-fidi, tkellimna fuqha hemm posta, però kif ħanġibu ruħna flimkien? Din il-ħaġa dal-aspett kultant nittraskurawh. U speċi niġu hawnhekk u eżattament jiena x'inhu mistenni li nagħti u x'nista' nippretendi li nirċievi. La darba jiena qed nikkommetti ruħi illi ngħix ma' dawn l-aħwa nies mifdija bħali. Jiġifieri il-patt bejn l-aħwa huwa adottat minn ħafna knejjes barra minn Malta. Skont x'tagħmel bih dan il-patt għaliex inti tista' taqrah u inwiet li se nżommu dal-patt, mbagħad tinsieħ.
il-bierħ kanna l-mamudija ta' Benny u spjegajtilu hekk il-mamudija bija ħaturi minint għalkemm għajla kien hemm nies jarawna però il-mamudija hija l-uniformi li inti se tilbisha mhux dakinhar biss tal-mamudija imma l-pjata ħajtek. U allura dik il-mamudija se timpenjak qiegħda timmotivak biex inti tgħix issa fit-tiġdid tal-ħajja. Ġi bħalma soldat jilbes l-uniformi u jinaraf li huwa soldat minħabba l-uniformi tiegħu, hekk ukoll il-Kristjan jilbes ħajdu hekk lil Kristu bil-mamudija tiegħu. Pawl infatti jgħid li dawk kollha li huma mamdin fi Kristu Ġesu libsu lil Kristu. U allura issa jien individwu, int individwu, il-koll flimkien allura. Issa li ninsabu f'din il-korsa ġdida ta' ħajjitna. U qegħdin niltaqgħu regolarment flimkien. Kif nafu li huwa l-obbligu u l-privileġġ tagħna, mhux vera. Kif għandna nimxu flimkien. Il-Pat Bellaħwa jikkjarifika da kollu, jagħmel da kollu ċar bil-miktub u aħna raħseb jiena xi ħaġa bil-miktub tapprezza u qisha aktar torbtok, aktarx milli kelma hekk flajru. Patt huwa aktar ċar. Issa, il-Pat Bellaħwa li ħanaqrawulkom kif fassalnieh u provajna niktbuh f'bilanċ bibliku sabiħ. Dal-patt huwa essenzjalment wedi li aħna nagħmlu lill-Alla. Issa weda hemm posta basta tkun tafx qed twiegħed u mhux twiegħed bla doċċ jew b'mod leġġier jew għax ħadd ieħor qed jagħmel hekk aħna nagħmel bħalu b'mod pappagallesk. Aħna ma nagħmlux hekk. Meta nagħtu weda qegħdin nagħtuha lill-Alla, qegħdin nagħtuha lill-Knisja illi magħha aħna marbutin, tajjeb, u wkoll weda li l-nifsi jien kif se nikkomporta ruħi, kif se nġib ruħi minn ġimgħa l-oħra, minn xahar għal ieħor, minn sena għall oħra. U allura iva għandna ninteressaw ruħna u dan l-affarijiet ma nieħduhomx qisu b'mod traskurat. Imma inkun nafu għal xiex deħlin. Ġifieri dak li aħna qegħdin nagħmluh spontanjament, forsi mingħajr qatt ma ħsibna dwaru. B'dal-Pat Bellaħwa ħansiru aktar konxi. Tajjeb, x'tip ta' relazzjoni għandna bejnietna bħal l-arus u l-arusa jgħidu bid-dikjarar minn qabel ma jiżżewġu, tajjeb, kif ħajmxu flimkien fis-saħħa u fil-mard, fil-faqar u fil-għana, u jwedu li il-mewt biss tifridhom. U ma wedi solenni vera. Kultant ma jinżammux. Malla jridna la darba u Alla tal-patt. Alla tal-patt. Alla kelmtu ma jreġġaħix lura. L-istess ħaġa irrid minna. Li aħna nkunu nies illi nonoraw il-ftehim ta' bejnietna. Dal-patt ukoll huwa ġabra qasira. Kif se naqblu illi nimxu jew ngħixu flimkien bħala dixxipli ta' Ġesu. Ovvjament ma jinkludix kull obbligu biex ikun jinkludi kull obbligu naqbdu l-Bibja u ngħidu dan huwa l-patt tagħna. Ma ovvjament bħalma minna fl-isqarja ta' fidi. Aħna għadna x'nemmnu f'punti osra biex dak li jkun kull jista' jaraf f'temp ta' nofsija x'tip ta' knisja jixtemmen. U l-istess ħaġa il-Pat Bellaħwa. Huwa sommarju huwa ġabra fil-qosor tad-dmirijiet l-aktar importanti bejnietna. L-aħwa ejjew ma nibżgħux mid-dmirijiet jekk aħna nies maturi tajjeb illi lesti li nagħtu u lesti li iva noħroġ mill-fozz ta' tiegħi nnifsi tal-kumdità u l-konvenjenza, jiena lest li ningħata l ħadd ieħor. Għaliex? Għax Kristu tal-li nnifsu għalija. Daqshekk.
Dik hija r-responsorjal tiegħi. U allura il-patt bella huwa wkoll sinjal ta' impenn, commitment. Hemm commitment. Mhix xi ħaġa hekk illi qisu kollox gris, kollox fi sħab. Hemm ċertu commitment ta' dedikazzjoni lejn Alla, dedikazzjoni lejn il-Knisja tiegħu, dedikazzjoni lejn il-proxmu tagħna. U wkoll lejn il-dussija personali tagħna. Apart minn hekk il-patt bell-aħwa huwa wkoll pledge jew dikjarazzjoni tal-etika li aħna nixtiequ li naraw bejnietna. Meta ngħid etika, jiġifieri l-imġieba morali tagħna. Aħna nafu x'inhu tajjeb, nafu x'inhu ħażin, u narfu li hemm ċertu affarijiet huma aktar importanti, aktar iżgħet kruċjali. Pereżempju Ġesu jgħid illi b'dan in-nies jarfu li intom dixxipli tiegħi b'xiex, bl-imħabba li għandkom bejnietkom. U dan il-patt jiżvolġi x'tip ta' mħabba għandu jkolli li Alla, lejn l-aħwa u lejn nies ta' barra. Il-patt ukoll huwa mudell skritturali, mudell bibliku biex jenna nifhmu bħala Knisja kif se nipprattikaw id-dixxiplina bejnietna. Għal darb'oħra, dil-kelma isa tinsta ma sajjetta meta semmi d-dixxiplina. Però għajdu li intom f'post fejn m'hemmx dixxiplina jiġi burdell, vera? Klassi bla dixxiplina ma tistax tgħallem fiha. Fejn it-tfal un postu ma nagħmel permess u min itajjar Le, irid ikun hemm dixxiplina. L-istess ħaġa fid-dar, l-istess ħaġa f'uffiċċju. Ma sax jiena nippretendi li nagħmel xogħol ta' skrivan f'uffiċċju u hemm mużika tajjat li qed iddamdam li rasi. Dixxiplina f'kollox hija tajba, anke fil-Knisja, speċjalment fil-Knisja anzi. Mhix moda llum, mhix moda. Għax nibżaw illi jekk inkellmu xi ħadd jitlaq. Ma jekk dana jagħmel hekk allura daqt juri illi m'hemmx x'dixxiplu. Dak li jkun prova jikkorriġi bil-kelma tajba u ħalih min jieħu għalih. It-tfal sar jieħdu għalihom. Ma aħna adulti. U aħna nixtiequ nikbru fil-fidi tagħna, nixtiequ nimmaturaw fl-imħabba tagħna, u allura dal-patt tal-bell-aħwa qed jurina aħna xi ħaniġu biex nittrattaw ma' xulxin. Kif ħanagħmlu? Ħaniġu biex inwissu lill-individwi fostna illi forsi għal-ħares qatt jippersistu fit-tnub. U mhux dnub gravi, dnub ta' li qiegħed iġib għajb fuq l-isem ta' Kristu. Kif ħanagħmlu? Ħannitalmu li bil-patt bell-aħwa se nkunu rridu nitalmu li napproċċaw il-xulxin bl-umiltà, bil-ħniena, bis-sensittività u b'simpatija ġenwina. Tajjeb, mela, naqralkom il-patt u anke ninfilza xi kummenti ħalli taraw u naħseb jiena toħorġu konvinti li iva dan il-patt huwa ħajdu hekk banner pubbliku illi aħna din it-tip ta' mġiba irridu nuru. Ma x'idher ngħidu li kollha kemm aħna infallibilment se nimxu skont tal-patt, ma din x-xewqa tagħna. Din hija l-mira tagħna, din hija l-ambizzjoni tagħna. Dak kollox. Mela, għadda naqra. Billi bil-grazzja divina twassalna biex nindmu minn dnubietna kollha u biex ukoll nafdaw fis-Salvatur Ġesu Kristu, kif ukoll biex niddedikaw lil nfusna lis-sitru xoxtat u renjanti tagħna u billi tagħmidna wara li stqarrejna l-fidi tagħna fl-Evanġelju tal-Alla, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, issa nfittxu l-għajnuna grazzjuża tiegħu sabiex solennement u bil-ferħ inġeddu l-patt tagħna ma' xulxin fil-preżenza tiegħu. Ġifieri dan li ħanaqraw dwaru, tajjeb,
qegħdin ngħidu ħajna x'inna nagħmluh bil-grazza tal-Alla. Il għaliex l-ideal huwa għoli, ovvjament l-Iskrittura Ġesu darba qal kunu intom perfetti, tal-Messi jkun fis-smewitu perfett. Dak huwa l-ideal. Tajjeb. U allura le, jekk ħa navviċinaw dal-patt illi kapaċi nagħmlu nxammar il-kmiem u nonora. Le, għandna dipendenti fuq it-qawwija tal-Ispiritu Santu. Mela, patt maqsum fit-tliet oqsma, l-mħabba lejn Alla, l-imħabba lejn l-aħwa u l-imħabba lejn il-proxmu tagħna. Ħanibdew bl-imħabba lejn Alla. Inwedu xulxin li f'kull ma nagħmlu nimmiraw biex nippromuovu l-ferħ tagħna fil-mulej. Ingawduh bħala t-teżor suprem tagħna u nigglorifikawh bħala Alla tas-salvazzjoni tagħna li minnu bih u għalih u mal-ħwejġ kollha. Lilu jingħataw glorja, ġieħ, foħrija u nur u ringrazzjament issa għal dejjem. L-atteġġament tagħna, il-mira bażika tagħna, li kull darba li ħanersaq biex niltaqa' mal-aħwa, ħanersaq biex nippromuovi u biex meta niltaqa' miegħek u int miegħi ħansiru aktar ferħana fil-mulej. Alla jridu liet ferħanin fid-dinja. Issa ovvjament, il-Bibbja vera tgħidilna li ibku ma jibki ħajkun hemm każijiet ta' vistu, ta' mart illi ħajkidduna, imma narfu illi it-teżor illi Alla tagħna f'ibnu Ġesu Kristu għandu jferraħna. U allura fil-laqat tagħna bejnietna u fir-relazzjoni ta' bejnietna rridu nippromovu il-ferħ tagħna. Il-ferħ tagħna. Li fl-aħħar mill-aħħar huwa frott tal-Ispiritu Santu ġvera. Komplu naqraw. Semmantnu l-ambizzjoni tagħna illi nħobbu l-istita la tagħna b'qalbna, ruħna, moħħna u l-qawwa kollha tagħna. Kif ukoll ngħixu qudiemu b'tali mod illi nuru mħabbitna lejh fil-qima, fil-imġiba u fix-xhieda tagħna. Naħseb ħadd minnkom mu qed jgħid da fejt smajnihom. U nafu kemm huma affarijiet bażiċi, affarijiet beddanu għal pedament tal-fiti tagħna. Illi iva, is-sejħa tagħna jella nħobbu l-Alla, u nkomplu naqraw illi naqblu illi naduraw u nagħtu qima lill-Alla Trinità waħdu kif tidderġina l-Iskrittura biss b'qalb devota u dedikata regolarment fjum is-sit, ġifier nhar ta' Ħadd, kif ukoll f'laqgħat oħra sakemm possibbli. Jibda l-patt jiena qed ngħid illi sakemm possibbli, sakemm fil-providenza t'Alla għandi l-opportunità mhux se nimmissja illi niltaqa' mal-aħwa il għaliex qed niltaqa' magħhom primarjament biex Alla tagħna jkun magnifikat, tingħata qima lilu. Naqblu illi nadurawh kif ħatar u għallimna hu stess. U mhux bl-ideat, immaġinazzjoni jew innovazzjonijiet tagħna. U allura neskludu mill-qima tagħna kull ma kmandax u nnifsu. Filwaqt li b'kuxjenza tajba nosservaw dawk id-doveri u ordinanzi tal-Patt ġdid li fih ninsabu imseħbin. Qegħdin ngħidu illi rridu nassu kontra il-periklu kontinwu illi nintroduċu fostna ideat li mhumiex fil-Bibbja, speċjalment fil-qima tagħna. Forsi għandkom xi ftit esperjenza minn knies oħra. Kemm huwa faċli illi iddaħħal prattiċi illi l-Bibbja ma tikkmandomx, dawk aħna ma nagħmluhomx. Tajjeb, innutaw illi meta nqimu l-Alla qegħdin nagħmlu biss dak li kmandana. Inkantawlu tifħir, nitolbuh, nagħtu il-kontribuzzjonijiet tagħna għal xandi tal-Evanġelju, niftakru fil-mulej fl-ikla li ħallilna, fl-pritkar tal-kelma, fil-qari tal-kelma, dawn huma kollha affarijiet li Alla kmandhom illi għandhom isiru fi kwalunkwe laqat tal-Knisja.
Però jekk issemmi li affarijiet oħra, hemmhekk jibda trabi. Għaliex ovvjament Alla jekk m'għandhom ħanagħmluhom, jekk ma m'għandhomx tippretendix li ħaddaħħalhom int jew xi ħadd ieħor. Intu naw is-serjetà għax Alla tagħna jixtaqlu. Inkomplu naqraw. Se nqimuh b'kull sinċerità u nevitaw milli nersqu lejh b'xoftejna biss. Iżda noffru dik il-qima mill-qalb kif jirrekjiedi minnha. Toqgħod attent jiena meta tidħol minn dak il-bib ta' barra l ġewwa li hawnhekk ġejt u x'inhu l-atteġġament ta' qalbi. Għaddej mill-qima b'mod mekkaniku bla ħsieb jew moħħi qiegħed f'affarijiet oħra. Jew qiegħed hawnhekk illi biex sinċerament nesprimi l-imħabba u d-devozzjoni tiegħi li Alla. Komplu naqraw. Naqblu li nimxu quddiem Alla tagħna fi qdusija biblika. Fil-qalb u l-kondotta. Narfu s-serjetà li nieħdu fuqna nfusna l-isem tal-uniku Alla veru fil-magħmudija tagħna u sħubija fil-Knisja. Ġifieri meta tagħmidna u meta saħibna fi-knisja lokali kienu passi tremendi fil-mixja tagħna. Maħniex se nieħdu dak l-isem glorjuż b'mod leġġier, bħal kieku mhux xejn. Iżda aktarx inżejnu l-professjoni tagħna bl-unur u l-ġieħ li dejjem nixxenqu għal mixja eqreb Alla permezz tal-mezz tal-grazzja. Narfu Alla tagħna l-mezzi tal-grazzja. Illum li żed ħaġa faċli li taqbad Bibja u taqra d-dar waħdek ukoll. Vera? Li titlob, illi tirrifletti fuq l-Iskrittura. Illi tattendi l-laqgħat tal-Knisja. Dawn kollha mezzi tal-grazzja li Alla jridna nużawhom u mhux b'mod passiv, ma nużawhom sal-massimu tagħhom. Mela, nixxenqu għal mixja eqreb Alla permezz tal-mezzi tal-grazzja, inkluż mhux biss l-attendenza fidila tagħna għal qima pubblika, iżda wkoll immantnu id-devozzjonijiet privati tagħna u qima mal-familja. Dal-patt tagħna qegħdin ngħidu. Iva importanti illi ningħaqad mal-bqija tal-aħwa, ma importanti wkoll illi kuljum insib dak il-ħinijiet fejn jiena nersaq li Alla bit-talb u bit-tifħir u bl-interċessjoni tiegħi. Mhux biss waħdi imma anke mal-familja. Se jkollok familja inti u r-raġel biss. Tifhem, jew familja kbira. Alla jridhom dal-affarijiet. Se nfittxu wkoll is-salvazzjoni u t-taqdis ta' wliedna u maħbubin oħra billi nagħlmuhom il-verità evanġelika fil-waqt li nkunu modelli ta' dik l-istess verità bimġiba tajba qudiemhom. Ħanipruvaw nilħquhom bl-Evanġelu dawn in-nies eżis tagħna, imma qegħdin narfu wkoll kemm huwa importanti nkunu modelli għalihom, illi nuruhom bil-ħajja tagħna minn ġimgħa l-oħra illi aħna l-miftijin tal-mulej. Iva, ħajbdew jindunaw il qabel kont ivvizzjat mod. Il-sienek laxk, vera, immissa il-sienek huwa nadif u kontrollat. Mela, għaddu lejn l-imħabba lejn l-aħwa, il-relazzjonijiet ta' bejnietna. Se nimmiraw ukoll li nħobbu l-xulxin f'din il-miġeba b'imħabba fraterna. Sikwit il-Bibja tgħidilna u tenkoraġġina illi tfakkarna li aħna l-familja tagħna u allura rridu nfittxu l-ġid ta' xulxin. Se nħobbu xulxin b'maħfra pronta u mill-qalb. Meta jinqala xi tisgwit jew wieħed ixellifa mal ieħor, mhux ħanqogħdu ntawluha, ħankunu pronti biex naħfru lil xulxin. Għaliex importanti. L-ewwel nett u għall-unur tagħlla, it-tieni għas-saħħa spiritwali tiegħi, it-tiegħed ukoll biex titmantna l-unità ta' bejnietna. Maħfra pronta mela u mill-qalb, diskors xira u edifikanti. Jiena jew pjaċir meta narakom tiċċajtaw bejnietkom u tikxfu sninkom, għala le. Però jridu noqogħdu attenti sa fejn naslu. Għaliex ftakru il-lan tagħna huwa li aħna nedifikaw lil xulxin, insaħħu lil xulxin. Id-diskors tagħna għandu jkun imħawwar bil-melħ jgħidilna.
Neżerċitaw għożza affezzjonata u protezzjoni responsabbli lejn xulxin skont kif tirrekjiedu l-okkażjoni. Dal-patt qegħdin ngħidu illi mhux ħanala għajnejha waħda x'qed narah jew sirt naf ċertu affarijiet dwaru ħija jew oħti illi issa dak jagħmelu ma jafx tej il-bibja jafa daqsida jekk mhux iżgħet minni. Ma stax tagħmel hekk. Dak huwa l-ispiritu ta' Kajjin. Il-mulej għallu fejn uħuk, għallu minn jaqsa taħija. Aħna, iva, jimpurtana minn xulxin b'sens tajjeb il għaliex bit fit meċin fl-istess direzzjoni. U nservu l-istess salvatur tagħna. Allora nkomplu naqraw, se ngħidu ħsib sul xulxin fi ħwejjeġ temporani jekk nsiru nafu. Kif ġara kemm il-darba ta' ġifieri, illi xi ħadd fostna forsi u daqsxejn batut finanzjarjament. Ngħinuh. U ngħinuh bil-ferħa. Il-Bibja tirrikmandhom tal-affarijiet fi żmien l-Apostli kien hemm ir-Romol illi Pawlu lil Timotju qallu ejn li dak li huma realment Romol, ġifieri dipendent nies li waqgħu fil-bżonn batuti. U l-istess ħaġa llum. Nsiru nafu dwar nies li forsi qegħdin ibatu. Ngħinuhom. Nitennew falla u f'barkietu inġorru t-tabijiet ta' xulxin u nfittxu kull meta possibbli li b'mod attiv nissollevaw lil xulxin fil-provi u s-sofferenzi tagħna. Pawlu jgħidilna erfgħu it-tabijiet ta' xulxin u bekk twettqu l-liġi ta' Kristu. Meta nerfgħu it-tabijiet ta' xulxin, jiġifieri jiena għandi dik ir-rieda tajba. Sabiħa tħallini lest li ngħinek. Inkun qed iwettaq il-liġi ta' Kristu. Għax Kristu tabba bid-nubietna. U allura aħna jridu nitabbew bil-biżijiet ta' xulxin. Wala huwa kollha kemm aħna qegħdin nġorru piż vera, kollha kemm aħna. Ta' xi wħud forsi aktar moħbi minn ta' ħaddieħor ma kollha kemm aħna. Taddemu li ħamanna piż li qegħdin nġorruh. Irid ikun jimpurtana minn xulxin. Aktar minn hekk naqraw, nindokraw lil xulxin spiritwalment billi nassu b'atteġġament tajjeb għal benesseri jew għal ġid ta' xulxin. Se nassistu lil xulxin tul il-pellegrinaġġ tagħna sal-glorja eterna, ġifieri qegħdin narfu li qegħdin fi vjaġġ. U dal-vjaġġ għandu destinazzjoni. Sakemm naslu l-ġenna, tajjeb ma nistgħux nintelqu, ma nistgħux nkunu traskurati. Imma mhux jien biss ħan tiġri waħdi, hemm ukoll ħuti. Il-koll flimkien. U dan nagħmlu allura mhux biss billi ninterċiedu għal xulxin, ma wkoll billi skritturalment nagħmlu, nammonixxu u nagħtu pariri bibliċi lil xulxin. Pawlu jgħidilna li qed ikellem lil-ninsara f'Ruma. Għalilhom intom il-koll kapaċi twissu lil xulxin. Kultant meta niżolqu u naqbdu r-rotta ta' dnub, il-qalb tqarraq bina. U ma nintebħux bil-gravità tagħna meta xi ħadd jiġi jwissik. Forsi ma jagħmilix b'dik l-attitudni ideali, imma ħuda bħala messaġġ minn għand Alla. Alla qed jiġbidlek l-attenzjoni. Inkomplu naqraw li għandna nixprunaw lil xulxin, il-Bibja titkellem li qisna aħna ħanservu ta' niggiżiet ta' xulxin. Qed tifhem bħal żiemel f'tiġrija, kultant nigżu ma biex nigżuh, imma meta jaħbad jgħejja ir-rikkieb inigżu. Qed tifhem għal darb'oħra dina krudiltà, ma naqbilx magħha. Imma l-idea ta' nixprunaw il-xulxin, qed tifhem. Meta xi ħadd jiġi u iġibni nsed dwar xi ħaġa, qed tifhem. Fid-daqgħu l-ħin ħanqum mir-raqda jiena. U allura ħankompli niġri. Okay? Nixprunaw il-xulxin għall-imħabba u l-għemil it-tajjeb kif ukoll nwidbu, nwissu u ninkarġixxu l-xulxin aħna nistennew bil-ħerqa u tħejja ir-ritorn glorjuż tal-arus tagħna Ġesu. Min jaf il-Bibja jaf illi dan huwa kollu kliem u ideat u prinċipi bibliċi minn suġin flimkien. M'hemm xejn ġdid.
Ma dan inventaw xejn, dan huwa t-tagħlim tal-Bibja kif insibuh fl-importanza tiegħu. Komplu naqraw, naħdmu sabiex nippreservaw l-unità tal-ispirtu fir-rabta tas-slim. Efesin 4. Vera? Kemm importanti li ma nkunux nies li noħolqu trabin, li noħolqu il-disgwid bit-tqasqis tagħna, bil-kritika bla sens tagħna. Kritika kostruttiva, hemm posta iva. Imma li toqgħod tfittex ix-xara fl-aġina u toqgħod tfettaq għal kull ħaġa ta' xejn, mhuwiex spiritu tajjeb mhux vera, mhuwiex spiritu edifikanti. L-unità tal-ispirtu, l-għaqda ta' bejnietna hija importantissima. Kif ukoll nitolbu għal din l-għaqda mbierka jgħidilna. Se naħdmu bi bżulija għal paċi f'din l-assembleja billi mmantnu relazzjonijiet sodi u ħanina ma' xulxin. Ed nkunu ħanina. Ġesu qal imberkin dawk li juru ħniena għax Alla jurihom ħniena, vera? Il-ħniena hija aktar importanti bis-sakrifiċċju minn kull ħaġa oħra. Il-ħniena hija meta neżerċitaw modrija u simpatija lejn xulxin, nkunu qegħdin nirriflettu l-karattru tal-Alla b'mod sabiħ ħafna. Komplu naqraw. Se nevitaw milli nweġġaw jew nidimbu kontra xulxin b'xi mod u nkunu pronti biex nindmu u nitolbu maħfra meta nonsu. Din hija dinamika li żżommna flimkien, mhux biss fil-Knisja, fil-familja, kullimkien. Kullimkien. Meta inti toffendi lil xi ħadd, kun pront. Mhux tħallix għall-għada. Pawl jgħidilna tħallix ix-xemx tinżel fuq il-korla jew l-għada btagħkom. Iridu dawn ir-relazzjonijiet miksura insewwhom fil-pront. Fil-pront. Meta tikser saqajk ma tmux l-isptar. Il-ġimgħa ta' wara. U dak il-ħin. Kif għamilt jien ma' Marti. Hux vera. Maħfra bil-pront hija l-aħjar. Se nkunu kajmana biex noffendu ruħna, vera hawn nies li taċċi. U jsiru nafuhom dawn minn huma, nitu paċenza bihom. Vera? U aktar ma qatta ħin magħkom jien aktar ninduna dak li nittratta miegħu hekk. U dak hekk. Mhux kulħadd l-istess formula. U inta tridu tkunu għaqlin u denin biżżejjed biex tkunu tafu dak ċajta joħodha, imma dak oħda. Għax kun qiegħed tfixkel l-unità tal-Knisja. Il-Patt Bellaħ jkompli jgħidilna li għandna nkunu dejjem lesti nirrikonċiljaw ruħna meta jinqala konflitt. Jinqalaw konflitti fil-Knisja, iva. Iva. Jinqalaw. Bħalma jinqalaw fil-familja. Vera, hemm xi koppja miż-żewġa li ma jkollix xi bejniethom? Ej. Għadna ma wasalniex il-ġenna. Mhux vera. Ma rridu nkunu pronti biex nirrikonċiljaw ruħna. Naqblu flimkien li sinċerament b'diligenza u b'mod attiv nippromuovu ġifieri nġibu l-qudiem il-ġid ta' dil-Knisja kif ukoll nfittxu insaħħu l-qima, id-dottrina u d-dixxiplina tagħha. Dawn l-affarijiet iridu insaħħuhom. Forsi qegħdin nagħmluhom tajbin, ma mhux tajbin biżżejjed. Jien min jien. Alla għandu pjaċir bina, laqana fiħdanu, imma mhuwiex sodisfatt bil-ftit li nagħtu. Meta aħna qegħdin ngħidu jdu attenti kif inqimu lil Alla, ħanqimu skont kif idderriġina hu. Ma jfissirx qegħdin nagħmlu hekk bil-fors. Hemm ċertu affarijiet li nosservhom illi għafolja nkun hawnhekk fuq quddiem ta' il-qima tagħna tista' timpruvja l-istess ħaġa d-dottrina tagħna. Hawn nies li forsi għadhom daqsxejn dgħajfa x'jemmnu x'ma jemmnux, jien hekk kont. U kollha kemm intom hekk kontu. U allura mhux ħanqogħdu dana bil-lembuba u ntwilu fuq rasu kull darba li jgħid xi ħaġa.
Id-dottrina ħantejbuha billi nilqgħu xulxin u iva. Kif naraw li wieħed kapaċi jirċevija ħantuh iżjed vera. Se nissottomettu wkoll bi spiritu ferriħi għal mexxejja maħtura minn Kristu fuqna. Alla ħatar mexxejja fil-Knisja. Mhux bħal mar-Reġina issa Karlu t-tielet. Ir-re tal-Gran Brittanja, qed tifhem, imma re ta' Parsi. Il-Parlament imexxik fir-realtà. Alla jrid il-mexxejja fil-Knisja tiegħu li hu ħatar imexxu. Jagħtu dik is-sens ta' direzzjoni. Tifhem? Għax jafu il-Bibja jafuha u għandhom esperjenza fil-mixja tal-Qdusija bħala disċipli. U allura dik is-sottomissjoni hija floka u tajba. Issa jekk tinduna jew hemm xi ħaġa li qiegħda ssir regolarment u repetutament u qed ittik fastidju. Kellem lil wieħed mill-mexxejja. Approċċi aħna rridu kunu nies faċli biex tapproċċjana. Imma mhux tqasqas u tgerger u teqret u tbarqam. Dik il-komunikazzjoni miftuħa bejnietna hija l-ħajja ħaġa. Mela, se nissottomettu bi spiritu ferriħa għal mexxejja maħtura minn Kristu fuqna filwaqt li nikkontribwixxu volontarjament u regolarment għall-appoġġ tal-Ministeru Evanġeliku. Aħna ma noqogħdux kull darba nafsu u ninsistu li tagħtu l-kontribuzzjonijiet tafu dak huwa obbligu, anzi, huwa privileġġ li jekk dat-tagħlim li qed tirċievu qed iberikkom, tajjeb, l-istess tagħlim joħta l-ħadd ieħor. Allura kwalunkwe ħaġa li hija tot għalik tot ukoll ħadd ieħor. Kull wieħed minna se jirsisti biex jagħmel ħiltu kollha ħalli din il-Knisja tkun ta' bilħaq arusa denja għal Kristu. Arusa denja. Arusa illi qed iżżomm li nfisha nadifa għal Kristu. Issa, imħabba li proxmu l-aħħar taqsima. Kif se nittrattaw ma' nies illi mhumiex membri f'din il-Knisja. Okay? Aktar mill-miġema tagħna stess se nħobbu lil bnedmin l-oħra huma min huma bħalna nfusna. Hekk tagħlem il-Bibja x'vera? It-tieni l-akbar kmandament ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Se nħobbu nies miftija oħra huma tal-liema denominazzjoni huma bħala aħwa u rrita magħna tal-glorja. Kif inħarsu lejn knejjes evanġeliċi oħra f'Malta? Importanti. Importanti. Kultant aħfru li qiegħed nisbalja, kultant hemm ċertu spiritu negattiv ikolli ngħid. Għax kull meta nsemmuhom fin-negattiv. L-aħwa dan huma ħutna. Dan huma ħutna mifdija u mixtrija għal Alla bl-istess dem prezzjuż ta' Kristu u bħalna werrieta tal-ġenna. U allura kif ħarsu lejhom? Brieda tajba. Filwaqt li nfittxu nżommu fedalment dak li aħna konvinti minnu bħala verità biblika, se nevitaw kull spiritu ta' settarjanizmu u rivalità. Settarjanizmu ġifieri aħna biss tajbin. L-oħrajn ibda minn xi trid sal-aħħar net mill-għaża żeta ħżiena. Dak huwa settarjanizmu. Xi ħaġa kera, xi ħaġa abominabbli, xi ħaġa li għandna niskerħuha. Idu nħarbu minnha. Qed tifhem? Jien personalment tberikt fil-mixja tiegħi billi rajt awturi Anglikani pereżempju. J.C. Ryle, m'iniex Anglikan, imma tberikt immensament. B'awturi oħrajn li mhumiex tal-istess fema teoloġika preċiża bħali. Is-settarjanizmu rridu nevitawh u wkoll ir-rivalità. Il-piki. Fil-Knisja ta' Korintu kien hemm il-piki bejniethom u jien ta' Pawlu, jien ta' Kefa u jien ta' Kristu. Le. Tafu li Kristu Knisja waħda għandu. Knisja waħda għandu. Illi tidher iva f'ġemat mad-dinja kollha u dinja waħda minnhom,
imma Kristu għandu arusa waħda. Tajjeb? U allura f'dal-patt bell-aħwa qegħdin ngħidu li rrid ikun hemm li kemm hu possibbli nfittxu l-ogħla grad ta' ħbiberija u komunjoni ma' Kristjani oħra. Irrid ikun ħabib ma' pastors oħra jiena u int ma' xi ħadd ħuk li jmur fi knisja oħra, għala le, għala le. Barra minna li ngħidilkom, ora ma tkellmux xaru każa, tafet jiġru. Imma dal-patt bell-aħwa qegħdin ngħidu le. Iva, qegħdin niltaqgħu flimkien bħala knisja waħda hawnhekk, qed tifhem. Imma nifraħu nitgħenna illi hemm knejjes oħra, illi qegħdin jevanġelizzaw bħalna, illi huma xewqana li jservu l Kristu bħalna. M'għadux naqgħu għas-settarjanizmu. Meta ġabu Ġwanni qalu l-Ġesu kien hemm raġel qed ikkeċċixjaten u ma ħallejniex għax ma jsegwix warajna. U Ġesu qalilhom min mhux kontra tagħkom u magħkom. Min mhux kontra tagħkom u magħkom. Inkomplu. Se nħobbu l-proxmu tagħna li għadu barra mis-saltna ta' Kristu u nfittxu wkoll il-ġid temporanju tiegħu. Iżda speċjalment skont il-kummissjoni kbira ta' Kristu, nfittxu nagħmlu dixxipli billi waslulhom l-Evanġelju. L-akbar qatt ta' mħabba li nistgħu nagħmlu man-nies li għadhom barra hija li waslulhom l-Evanġelju. Kultant ikonna bżonn ngħinuhom modi oħra għal. Xi ħadd qal insejt min. Qal diffiċli nkellem lil xi ħadd dwar l-imħabba ta' Kristu mill-qalb ta' Kristu meta dan ir-raġel għandu saqaj kiesħa għax m'għandux żarbun. In-nies barra għandhom bżonna. Fiżikament jista' jkun, ma spiritwalment jekk aħna ma ngħaddulhomx il-Vanġelu, min ħajgħaddihom? Se tkun il-mira tagħna illi nġibu ruħna qudiemhom fi qdusija vera ħalli l-Evanġelju li xandrulhom jidher aktar attraenti u konvinċenti għall-glorja tagħna. Ningaġġaw ruħna wkoll li nippromuovu t-tifrix tal-Evanġelju mondjalment bit-talb, bloti finanzjarju u bi kwalunkwe mezzi scritturali oħra għad-dispożizzjoni tagħna. Bħala aħna knisja ċkejkna. U frattant nissapportjaw missjoni li qiegħda ssir fil-Peru, Arequipa u bliet oħra. Għandna missjonarju li nafuh issa għal ħafna snin, bniedem affidabbli, illi ngħinuh finanzjarjament. Nuru illi l-viżjoni tagħna mhix viżjoni ta' Malta biss, imma tmur anke lilien minn xtutna. L-aħħar paragrafu. Nitlu f'dal-patt volontarjament. Ħadd ma jiġi fuqek. U jgħidlek efferma hawnhekk inti. Jekk il-fidi tagħna miġejja mill-qalb, qed tifhem. Nagħmlu x'nagħmlu ma joqgħodx. U allura volontarjament. Jiġifieri bil-persważjoni tal-verità qegħdin tindunaw li tal-patt huwa Bibliku. Issa, jonqos minnek li tajt iwa jiena rrid nkun responsabbli biżżejjed, rrid nkun committed biżżejjed illi nidħol għal dal-patt bi spiritu ħieni jgħidilna hawnhekk filwaqt li nirrikonoxxu umilment id-dnub u n-naqasijiet li għatfadlna. Iżda b'dipendenza sħiħa fuq l-ispirtu omnipotenti talla li kapaċi jaħdem fina kull ma huwa aċċettabbli f'għajnejh. Nilqgħu dal-patt b'xewqa serja biex noġbu lill-Alla billi inżommu skont l-abbiltà li jagħtina hu. U jekk fil-provvidenza tiegħu il-mulej ineħħina minn il-kongregazzjoni affarijiet jiġru, vera? Forsi ħassifer. Forsi ser tgħix għawdex. Ma tibqax prattikabbli li tibqa' tiġi hawnhekk. Għalkemm għandna koppja li taqsam il-fliegu biex kont tista' tingħaqad magħna xi ħaġa sabiħa vera. Però jekk il-mulej neħħina minn il-kongregazzjoni jieħdu passi
biex ninaqdu ma' knisja fidila oħra sabiex inkomplu nonoraw id-dmirijiet ta' dal-patt. Jalla, il-grazzja ta' Sid Ġesu Kristu u l-imħabba tal-Missier u x-xirka tal-Ispiritu Santu ikunu magħna il-koll. Amen. Issa, joġobkom dal-patt? Li joġobni u rrid nonoraħ. Però biex verament dal-patt nadottawh bejnietna u ngħixuh, tkun konvint illi huwa bibliku. Illi huwa meħud direttament mill-Iskrittura Mazza. U huwa relevanti hemm postu għal ħed tal-Knisja. Aħna jiena ma nafx issa dal-aħħar jiena ma narawh il-video tat-tieġ tiegħi u ta' Michelle. Fil-ewwel snin kull sena konna narawh biex bħalli kieku nġeddu l-patt tagħna. Tifhem? U mbagħad it-tfal bdew jikbru, bdew jifhmu dana u rridu jkomplu jarawh. Michelle isna bdejna nejjew narawh. Imma kull darba bdejna nġeddu l-patt tagħna. Bl-istess mod, il-patt bil-aħwa bejnietna, tajjeb, mhux talna għalih, poġġejna fuq l-iskaffa u nsejnieh. Forsi tgħid jiena membru ta' dil-Knisja, ħannara għal xiex impenjajt ruħi u taġa taqraħ. U taġa taqraħ anke bl-ispiritu ta' talb, u x'vera, biex tkun minn ta' quddiem ħalli iva. Dak li inti twettqu tonoraħ għal gluħa Alla kif ukoll għal ġid tal-Knisja tiegħu.